Wara ftehim ta' kooperazzjoni li ġie ffirmat f'Diċembru li għadda bejn il-Pulizija di Stato Taljan u l-Korp tal-Pulizija Maltija bdew rondi konġunti bejniethom f'żoni f'Malta frekwentati mit-turisti b'mod partikolari dawk li jitkellmu bil-lingwa Taljana bilan li tissaħħaħ is-sigurtà pubblika. Dawn ir-rondi se jsiru matul dan is-sajf bi 8 uffiċjali Taljani maqsumin f'żewġ gruppi 4 mill-21 ta' Lulju sa 3 ta' Awwissu u 4 oħra mill-4 sa 17 ta' Awwissu. Dawn uffiċjali lebsin l-uniformi tagħhom mhux armati u mingħajr poteri eżekuttivi se jkunu qed joperaw flimkien mal-kollegi Maltin biex iwettqu patrols preventivi u dmirijiet relatati mal-ordni pubbliku filwaqt li jgħinu wkoll iċ-ċittadini Taljani preżenti f'dawk iż-żoni. Ir-rondi se jiffokaw primarjament fuq il-Belt Valletta u San Ġiljan fejn se jassistu lill-ases tad-distrett u l-Pulizija tal-Komunità. Din hija l-ewwel darba li inizjattiva bħal din qed tiġi introdotta f'Malta u hemm irħsieb li tista' terġa' ssir fis-sjuf fil-futur. L-uffiċjali Taljani huma kwalifikati u jvarjaw minn surġenti u spetturi li għandhom esperjenza vasta f'operazzjonijiet ta' ordni pubbliku u prevenzjoni tal-kriminalità. Il-Pulizija Maltija ġieli pparteċipat fi ftehimiet internazzjonali oħra u toffri għajnuna barra bħalma riċentament ħadet sehem f'rondi konġunti fi Franza. Sa dan it-tant fuq l-istess suġġett l-Assoċjazzjoni Maltija għall-Lukandi u r-Ristoranti l-MHRA faħret lil korp tal-Pulizija x-xogħol li qed jagħmel brabta mal-inforzar tal-ordni pubblika f'żoni turistiċi, partikolarment f'San Ġiljan u Paċeville. L-Assoċjazzjoni esprimiet l-appoġġ tagħha tal-inforzar fiż-żoni turistiċi kollha filwaqt li laqgħet ukoll inizjattivi li qegħdin jittieħdu kontra ċelebrazzjonijiet taħt l-art, traffikar ta' droga, mużika għolja u l-ksur tal-paċi pubblika fost l-oħrajn. Waqt li notat li dan inaqqar mill-kwalità u l-karattru ta' Malta, appellat biex l-awtoritajiet ikomplu jsostnu lil forzi tal-ordni ħalli pajjiżna jibqa' wieħed sigur u attrajenti.